Il-Partit Nazzjonalista baqa' ma jafx jispjega dettalji ċari tal-proposta li bija se joħloq €9 biljun dejn. Wara li l-kap nazzjonalista Bernard Grech ikkonferma li €500 miljun se jkunu mis-selfa biex skontu joħloq setturi oħra għalkemm dak li semma ma kienx xejn ġdid, fuq ix-xandir nazzjonali il-kandidat nazzjonalista Joe Giglio ġralu bħal kap. Weħel u ma kienx jaf iwieġeb meta l-Ministru Mirjam Dalli staqsitu u x'nofs lotja li jrid jagħti Bernard Grech hix self u jekk Gvern Nazzjonalista jagħtix garanzija d-dejn li se joħloq. Li nofshom, jiġifieri 500 miljun se jkunu grant u 500 miljun ser ikunu self. Jiġifieri daw ħajbatu lill-intrapriżi jisselfu u jien għandi kurżità. Ħadd iggarantixxuh dak is-self mistoqsija sempliċi, iva jew le. Jiġifieri meta intrapriża ħatmur tissellef. Se tiggarantula dak is-self bħala gvern? Qed tagħmel id-domanda lili. Iva, nagħmel id-domanda lilek għax intom prixtu bdejkom. L-informazzjoni li jiena għandi s'issa hija illi l-ħsieb huwa dak kif qed tgħid l-Onorevoli Dalli li jkun hemm dan Jiġi garantit is-self? li jkun hemm dan. Din hija l-informazzjoni li jiena għandi. Mela allura jridu jgħidulna kemm se tiġi tiswa. Giglio dam jipprova jiskappa l-mistoqsijiet tul il-programm bil-ġurnalist ta' esperjenza Sejver Balzan fakru li mhux qiegħed il-qorti u għandu jirrispetta l-ġurnalisti u jweġibhom. Dr. Giglio, hawnhekk mhux il-qorti. Jien meċ dak il-kliem. Inti Jien għanziet għamlu tajjeb. Jien meċ dak il-kliem. Tajjeb, ma qegħdin naqblu. Qegħdin naqblu. Jien minix klient. Jien minix qudiem awla tal-qorti. Qegħdin naqblu. Irrispetta wkoll ir-rwol tal-ġurnalisti. Qegħdin naqblu fuq il-punt. Jien qudiemi kelli kandidati deputati laburisti. Ma nafx kemm kelli nies. Nagħmel mistoqsijiet il kulħadd. Importanti li naqblu. Tipprovax poġġi kliem f'ħalqi. F'programm ta' madwar sija, Giglio ftit li xejn tkellem dwar il-pjanijiet tal-Partit Nazzjonalista l-futur bil-Ministru Mirjam Dalli tinnota li l-Partit Nazzjonalista baqa' ankrat fil-passat. Li inti riflessjoni ta' Bernard Grech. Intom ħadmu l-politika tal-passat. Tista'